5 ta' Frar, Santa Agata, Verġni u Martri, ħadet il-martirju qrib is-sena 251. Din il-qaddisa żagħżugħa tal-ewwel żminijiet bħal Santa Agnese storikament ftit li xejn nafu fuqha. Nafu fi żgur li ħadet il-martirju fi żmien Deċju, persekutur fi Sqallija. Skont tradizzjoni hija twildet għand familja sinjura ħafna f'Katania. Meta tfarfret, Quintianu, konslu ta' Ruma li kien prefett fi Sqallija ried jiżżewwiġha, iżda hija ma riditx u qaltlu li kienet arusa lil Ġesu u ridet tibqa' tiegħu u tiegħu biss. Biex ibeżżaħħa u jġela ċedi għax-xewqa tiegħu inqeda bl-editt kontra l-insara u ħada quddiem l-awtorità. Batuha f'dar tal-prostituzzjoni biex idawrula fehmitha u ttorturawha li saħansitra għatawla sidira. Iżda hija baqgħet soda fl-imħabba tagħha lejn Ġesu, sakemm ġisimha ma felaħx għat-torturi u mietet fis-sena 251. Sant'Agata hija waħda mill-patruni ta' Malta li missirijietna emnu li ħelsithom mit-teddid tal-Musulmani. L-isem ta' Agata li jfisser twajba jissemma fl-ewwel talba ewkaristika tal-Quddisa. Għandna provi li d-devozzjoni lejha hija waħda antika ħafna fil-Knisja, b'dan kollu ftit wisq għandna tarif ċerd dwarha. Fi Sqallija kemm f'Palermo kif ukoll Catania jippretendu l-unur tat-twelid ta' Agata. Sant'Agata hija waħda mill-patruni minuri ta' Malta u d-devozzjoni lejha hija antika ħafna. Hawn Malta diversi knejjes żgħar huma ddedikati lilha, ta' min isemmi li l-Każa Madre tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl fir-Rabat mibnija mill-qaddej ta' Alla Monsignor Giuseppe De Piru hija ddedikata lil Sant'Agata. Kif qal għalija wkoll huma msemmija il-katakombi li hemm taħta. Qari minn priedka fuq Sant'Agata ta' San Metodju Isqof ta' Sqallija. Illum qed niċċelebraw it-tifkira tal-martri Sant'Agata. Hija martri mill-kbar u magħrufa ħafna għat-taqbida li tqabdet fl-modi. Imma qisha għada fi żmienna titqabad u tirbaħ sa issa minħabba l-mirakli li Alla jagħmel biha biex bħalli kieku jsebbaħa u jżejjinha kuljum b'kuruna ġdida. Hija verġni għaliex twildet permezz tal-verb ta' Alla li ma jmutx, imma li sar ukoll bniedem u miet minħabba fina. Twildet bis-saħħa tal-iben ta' Alla li hu wieħed mal-missier u li kif jgħid Ġwanni t-teologu lil dawk li laqgħu ħtom is-seta li jsiru u li Alla. Din hija tfajla verġni li stednitkom għall-ikla mqazza tagħha. Hija dik ix-xebba marsa lir-raġel wieħed li hu Kristu kif jgħid San Pawl fuq l-għaqda taż-żwieġ. Hija verġni li fid-dawr spiritwali tagħha kienet tħammar u ssebbaħ xoftejha, ħaddejha u lsina bid-demm tal-ħaruf veru ta' Alla. U li l-ħin kollu kienet iżżomm f'moħħha u ġġor f'qalba il-mewt ta' min ħabba tant ħeġġa u li xerred demmu għaliha. Il-fidi li stqarret libsita libsa immarkata tajjeb ħafna bil-marka ħamra li ma titħassarx tad-demm ta' Kristu, libsa mżejna bir-rubini għanja ta' ġbubita, jiġifieri dik il-virtu li kienet il-priedka qawwija tagħha f'ħajjitha u li biha baqgħet titkellem bla qiegħda wara mewta. Agata hija xebba tajba tas-sew la darba Alla għażilha b'semu u Alla li hu l-għajn ta' kull tieba ta' bħala don lill-arus tagħha u ta' lila ukoll permezz tax-xirka tagħna fit-tajjeb. Ħalli bekk donnu jsaħħaħ u jwettaq it-tifsira ta' isimha. Jekk Alla hu l-aqwa tiba fih innifsu, min jista' qatt jaddih fi ħwejjeġ tajba li hu jagħti? U għalhekk min jista' jsib ħaġa
li hi ta' min jifraħ biha u jfaħħarha aktar minn Agata? Għaliex l-istess isem Agata ifisser ħwejjeġ tajba u għalhekk hija taqbel sewwa ħafna ma' dak li qegħdin ngħidu. Bl-emejjel glorjużi tagħha Agata kisbet isem tajjeb li fih innifsu u xhieda mill-isbaħ tal-kobor ta' Emila. Agata bis-saħħa tal-istess tifsira ta' isimha tistedinna lkoll biex nersqu lejha u nfittxuha bil-ħerqa u bl-eżempju tagħha tallimna biex flimkien magħha inħaffu lejn dak li hu tassew it-tajjeb Alla waħdu. U int tħaffef biex tmur tiltaqa' ma' Kristu fit-talb u fil-quddies mod speċjali fit-tqarbin. Iżżomm ruħek safi jew safja hekk li jkun jistħoqlok l-unur li tirċievi lil Ġesu fl-Ewkaristija u mbagħad jirċevik u fis-saltna tiegħu tas-sema meta jasal il-waqt li jibgħat għalik. Talba mill-liturġija tas-sigħat. Għatina mulej il-maħfra ta' dnubietna għat-talb tal-Verġni u Martri Sant'Agata li dejjem sabet grazzja quddiemek għas-safa ta' ħajjita u għall-qawwa li juriet fil-martirju tagħha. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.